It-tnaqqis fir-rati tal-income tax se jistimula tkabbir ekonomiku, iżid it-dħul disponibbli tal-familji u jnaqqas il-qatt f'pajjiżna. Dan jirriżulta minn studju tal-Bank Ċentrali li janalizza din il-miżura tal-Gvern imħabbra fil-budgets tal-2013 u l-2014. L-effett ta' tnaqqis f'din it-taxxa mistenni jwassal għal żieda permanenti ta' 0.3% fil-prodott gross domestiku. B'hekk skont dan l-istudju, it-tnaqqis fit-taxxa se jħalli aktar flus f'din il-Maltin u għaldaqstant jiżdied il-konsum. Fil-fatt din is-sena l-effett huwa kalkulat li se jolli dħul tal-familji bi kważi 2%. Bl-implementazzjoni ta' din il-miżura sa tmiem din il-leġislatura, il-familji se jkunu gawdew minn ġid nazzjonali akbar medja ta' 40 miljun euro fis-sena. It-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul mistenni jilħaq il-bwiet ta' 44,400 persuna u jħalli medja ta' 1,440 euro aktar fil-bwiet tagħhom. Il-Gvern kien ħabbar ukoll il-miżura li bija nies fuq il-paga minima u pensjonijiet baxxi mhux se jħallsu taxxa. Din mistennija tolqot ma' 7,500 persuna u tolli dħul tagħhom 1.2%. L-istudju tal-Bank Ċentrali jgħid li għal-bidu l-effett ta' din il-miżura se jinħass fil-konsum privat kif ukoll l-investiment mistenni jiżdied b'0.7%. It-tnaqqis fl-income tax se jwassal għal żieda ta' 800 impjieg ġdid li jirrifletti wkoll fit-tnaqqis ta' nies qiegħda.